Ninsab bla kliem, ma stennejtix din. Dawn kienu l-ewwel reazzjonijiet ta' Christopher Bartolo, il-ġuvni li huwa marit serjament bil-kliwi u li kienet jiskonta sentenza ta' ħabs. Kif il-kabinett approva li jingħata l-ħelsien mill-arrest temporanju sakemm tinqata' d-deċiżjoni pendenti tal-appell kriminali brabta ma' każ ta' traffikar ta' droga. Għasnaf xnaqbadni, ma' minn bla kliem, ċemblu li biex imur f'uffiċċju tal-maġġura, għadu li biex qed tistennew karti mill-President ġejji. Tun ġara jena. Tun nistanċempel tal-istamel xejn, taqra karti u firma u nimxu minn hemm. Bqajt bla kliem dak il-ħin. Il-kabinett wasal għal din id-deċiżjoni wara li professur mediku u indipendenti kien tal-parir li jkun aħjar għal saħħet Christopher Bartolo li jingħata l-kura id-dar kif ukoll l-isptar. Malli ħareġ mill-bib tal-faċilità korrettiva ta' Kordin, Christopher Bartolo intlaqa mit-tfajla tiegħu Rachel Borch, il-membri tal-familja kif ukoll mill-avukat difensur Dr. Franco De Bono, illi kienu miegħu tul it-tela tal-Karvarju. Mistoqsi minn One News dwar kif seraqat tal-ewwel ġurnata tiegħu il-bot mill-kanċell tal-ħabs, bit-bissima fuq fommu qal illi bil-mod ser jerġa' jaqbad ir-rutina. Naraw nimxu ġurnata b'ġurnata. Wara fil-ħodu. Għażlu skwada żgur. Issa nimxu minn hemm. Ħamis btar, nibdew nerġgħu naqbdu rutina. It-tfajla ta' Christopher Bartolo, Rachel, qasmet ma' One News ir-reazzjoni li kellha malli saret taf bl-aħbar illi l-arrust tagħha kien ser joħroġ mill-ħabs. ċemplu li qalu li inħeles u jien f'dak il-ħin bdejt ngħid imma forsi qed jiċċajtaw. Ma tkunx tista' temmen u mbagħad bdejt nara l-aħbarijiet u bdejt iwerża u rajt xtaqt jaħsra li kieku ħdejja għax għadha kemm kont nafsu jgħid. Meta mistoqsija dwar xi tfisser għaliha din id-deċiżjoni li ttieħdet mill-kabinett, Rachel qalet illi issa tista' sserraħ moħħha illi l-arrust tagħha jista' jieħu ħsieb aktar saħħtu. Kont nibsa dejjem li ħajjiġrilu xi ħaġa llum il-ġurnata nista' ngħid li qegħdin fil-kontroll tas-sitwazzjoni u nista' kif ukoll u stess ħajjieħu ħsieb aħjar lilu nnifsu. Kemm Christopher Bartolo kif ukoll it-tfajla tiegħu Rachel irringrazzjaw lil kull min kien ta' għajnuna u sostenn f'din il-kawża umanitarja.